F'intervista estensiva ma' TVM News l-imħallef emeritus Tonja Bela qal li huma jara xejn ħażin fil-proposta biex tiżdied l-età tal-irtirar tal-ġudikatura. Jien ngħid għalija li persuna tibqa' mħallef sa 70 mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn. Ġieli ta' 70 ikun fl-aqwa maturità tiegħu bniedem f'dik li hija erf tal-liġi. L-Ingilterra minn għalija qiegħda 75. L-Amerika pereżempju l-Qorti Kostituzzjonali lifetime. U qal li kieku għaddew mill-Parlament il-bidliet proposti kien ikun lest jagħmel is-snin li għatfadal fil-kariga. L-imħallef emeritu Tonja Bela jirrikonoxxi l-kritika li saritlu għalkemm jesprimi sentiment ta' dispjaċir għal element ta' kritika meta nħatar. Aħjar il-bniedem li taf mill-bniedem li ma tafx. Jien fil-fatt tatta, meta jien dħalt għal dil-kariga, dħalt brasi baxxuta. Għax kont naf x'qed jingħad fuqi u ġejt flagellat, rid ngħid il-verità. Ma nafx li ma reaġi ġejt flagellat, però ġejt flagellat. Issa jien nitkellem bis-sentenzi tiegħi. Jien meta nħares lura bidejja fuq qalbi ngħid għamilt dak kollu possibbli. Tajt kemm flaħ kawżi, tajt kemm flaħ drittijiet. Għamilt dak kollu possibbli biex il-ġustizzja tkun trasparenti qudiemi, trattajt il kulħadd l-istess, kull min jiġi qudiemi laqqas kont nara wiċċu, jiena n-nies li jitlu fl-awla tiegħi bla uċuħ. Qas għandhom uċuħ. Laqas inħares lejn il-wiċċ jien. Jien qatt ma ddeċidejt ad hominem, jiġifieri jien qatt ma ddeċidejt għaliex involut dak jew għax involut ieħor. Jien iddeċidejt biss jekk hemmx dritt jew le. U qal il-ġudikant mhux newtrali għax bħal kulħadd għandu l-opinjonijiet, l-antipatiji u l-istorja tiegħu. Qal iżda li l-importanti huwa li jkun imparzjali, ikompli li qatt ma kien hemm min ipprova jindaħallu għalkemm jgħid li hemm diversi forom ta' intħil. L-intħil ma jsirx dirett. Meta inti jkollok każ jaħraq jew nkella ta' ċertu portata, ħafna drabi l-intħil isir minn barra. U mhux bil-fors mill-gvern biss. Jista' jiġi minn kullu mkien. Il-pressjoni li jagħmlu fuq l-imħallef minn barra bi protesti, jew nkella bistqarrijiet, jew nkella b'artikli fil-medja li tunduna daqgħet jagħmlu l-pressjoni kollha possibbli fuq il-qorti biex dak li jkun jara sentenza kif jixtieqha. L-imħallef emeritus ta' eżempju reali ta' x'kien qal hu fl-awla. Darba kelli kawża taħraq. Wattilhom, żewġ partiti kelli qudiemi, għatta għana nagħmlilkom ċara. Tiġu kemm tiġu tgħiduli x'qegħdin jgħidu barra u x'qegħdin jgħidu l-gazzetti, jiena għalija mhux se jinfidni. Tiġux qudiemi u semmu li dal-affarijiet u nista' nassigurak li bħali l-imħallfin l-oħrajn. Temm jgħid li anke jekk bil-midja soċjali kważi impossibbli mħallef jinqata' minn mas-soċjetà hemm ċerti affarijiet li m'għandux jagħmel. Hemm restorant, għall-grazzi tal-argument, u dan m'għandux permess tal-mepa, u tkun taf li xi ħadd stiednek biex tmur tikol hemm, inti għandek tgħidlu le skużani, hemmhekk jien ma nistax niġi. L-imħallfin huma mitfunin ħajjin. Iridu joqogħdu hemm għalihom ma jistgħu imissu ma jiċċaqalqu ma jmissu maħat, jekk jiġu kritikati daqs il-mejtin ma jistgħux jitkellmu,